Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għadu qed jaħrab minn diversi sfidi li qed isirulu. Din id-darba mhux biss fuq il-kwistjoni ta' tax audit. L-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe kien wieħed mit-temi diskussi fil-programm Reporter, fejn wara ġimgħa jaħrab il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Beppe Fenekadami evita li jwieġeb għat-talbiet tal-Ministru Chris Cardona. Dan f'mumenti fejn Fenekadami der skomdu ħafna. Inti għamilt extension tad-dar tiegħek? Lest li tipproduċi l-invoices? Ix-xogħol minn għamiluli? Nista' Le, wieġibni. Jiena ħan niċċallenġa sal-lejla, inti kont tiċċallenġajtni biex nipproduċi kontratti ta' kiri. Jiena qed nagħmellek l-istess challenge. Inti lest li sal-lejla tipproduċi l-invoices tal-extension tad-dar tiegħek? Jiena għamilta mill-ewwel. Jimporta tirrispondi bl-iktar mod. Mhux se jagħmel Fil-programm Chris Cardona tkellem għal darba tnejn dwar kif l-iskandlu tal-Palazz ta' Beppe kixef l-ipokrizija ta' Beppe Fenekadami. Għaliex ħdejja għandi politiku jiena, illi jgħid li għandu standards politiċi għoljien ħafna du kif għajjar nisa ħamel id-dras. Mistu jistħi, pero naħfirlu wkoll, ma importax. Li ftit ta' xurilu mar jipprotesta dan fuq proġett nazzjonali għaliex kienet isir parti minnu ferja outside development zone. Proġetti li kien ser iġib l-investiment fil-pajjiż u li ħajġib, joħloq iżjed impjiegi ta' kwalità, jagħti opportunità ta' edukazzjoni, meta l-istess persuna ma qal lil ħadd illi mhux proġett nazzjonali, kellu proġett personali, ODZ fid-dar residenzjali tiegħu. U dik hija l-ipokrizija, dak huma double standards. Brabta ma' dan l-iskandlu sar magħruf li Beppe Fenekadami kompla jsir miljonarju b'deċiżjonijiet skandalużi. Ħareġ jipprotesta kontra l-bini f'ODZ meta hu stess kiser u għadu jikser il-policies tal-ODZ. Beppe Fenekadami gawda minn favoritiżmu u kien aġevolat mill-awtoritajiet. L-ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi ċaħat talbiet oħra u approva ta' Beppe Fenekadami. Allura l-mistoqsija tiqpa' Simon Busuttil x'se jagħmel?